Il-vot li ttieħed mill-membri tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista sabiex juru appoġġ tagħhom lejn il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ma tteħħiġ b'mod sigriet iżda bl-idejn. Ir-rappurtat dan il-Gazzetta The Times of Malta b'sorsi li tkellmu magħha jgħidu li l-Partit Nazzjonalista kiteb l-istqarrija wara laqgħa twila li ħadet 4 sigħat. Al kontrarju ta' dak li qal il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija, il-laqgħa diskutit fit-tul il-ġejjini ta' Delija bħala kap, qal wieħed mis-sorsi mat-Times. Żied jgħid l-approvazzjoni tal-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' Mejju kienet biss formalità. Bil-kundizzjoni li jibqa' anonimu is-sors li huwa membru tal-Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-laqgħa tal-Amministrattiv Adrian Delija għamel preżentazzjoni biex jipprova jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu. Delija jitħabbat wiċċu ma' ħafna allegazzjonijiet fosthom dawk ta' ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni. Is-sors jgħid li ħadd mill-membri ma qolla jdeh jew astjena mill-vot, u l dawk preżenti ntalbu jgħidu jekk kellhomx oġġezzjoni għall-istqarrija u jekk kinux qegħdin japprovawha. Qal li vvota kontra qalbu għal Delija għax ħass li f'dan l-istadju jkun suċidju politiku li tibda rebellioni. Il-membru tal-Amministrattiv li baqa' anonimu qal li wara l-laqgħa tal-erba' kellu reazzjoni negattiva u b'saħħitha minn dawk li kellhom tama li tittieħed xi forma ta' azzjoni fil-konfront ta' Delija. Waqt l-istqar li ġiet tentazzjoni li jirreżenja mill-partit, qal li l-unika għażla hija li jistennew tal-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Intant One News jista' jiżvela li l-lukanda ewlenija fil-Florjana qiegħda terġa' sservi bħala post li fiha jiltaqgħu esponenti nazzjonalisti sabiex jikkonfoffaw u jiddiskutu s-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Il-ġimgħa għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu saret laqgħa sigrita bejn l-eks kapijiet nazzjonalisti Simon Busuttil u Lorenz Gonzi. Minkejja ma' One News Gonzi rrifjuta li jikkummenta, Simon Busuttil ħareġ mill-bib ieħor li għandha l-lukanda sabiex jevita lil dan l-istazzjon. Il-ħadd li għadda l-Gazzetta Kulħadd żvelat li Richard Kokija Karwana qiegħed jiltaqa' ma' deputati nazzjonalisti f'dan l-agħar mument tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.